Estimi provizorji maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-prodott gross domestiku għat-tieni kwart ta' din is-sena laħaq l-1747.4 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 3.4% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. F'termini reali l-prodott gross domestiku kiber b'1.7%. Fit-tieni kwart tas-sena it-tkabbir fil-valur miżjud kien attribwit mill-provvista tad-dawl u l-ilma, mill-attivitajiet tal-edukazzjoni u s-saħħa u attivitajiet tekniċi, xjentifiċi u finanzjarji fost oħrajn. Industriji oħrajn li kibru kienu dawk relatati mas-servizzi tal-akkomodazzjoni u tal-ikel, manifattura, it-trasport bl-ajru u l-agrikoltura. Tnaqqis fil-valur miżjud kien reġistrat fl-attivitajiet ta' arti, divertiment, tiswijiet ta' apparat domestiku u servizzi oħrajn, kif ukoll fil-kostruzzjoni. F'termini reali l-importazzjoni u l-esportazzjoni naqsu b'14.8% u 8% rispettivament. Meta mqabbel mat-tieni kwart tas-sena li għaddiet, il-prodott gross domestiku bi prezzijiet kurrenti żdied b'56.9 miljun euro. It-dħul nazzjonali gross bil-prezz tas-suq għat-tieni kwart tas-sena huwa stmat li laħaq l-1,633 miljun euro, żieda ta' 1.8% meta mqabbel mas-sena li għaddiet.